L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Profeta Danjel. Bil-lejl der li qiegħed nara bħal iben ta' bniedem ġej mis-sħab tas-sema li baqa' sejjer sax-xieħ fil-għomor u resquh qudiemu u tawh ħakma, ġieħ u saltna biex lilu jaqdi kull ġens u poplu u lsien. Ħakmietu ħakma għal dejjem li ma tgħaddix u saltnatu li ma tinqeredx. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Il-mulej isaltan, il-kobor libes. Il-mulej isaltan, il-kobor libes. Libes il-mulej u tħażżem bil-qawwa. Il-mulej isaltan, il-kobor libes. Iż-żomm sħiħ għad-dinja qatt ma titħarrek. Imwaqqaf it-tron tiegħek fis-sod minn dejjem ta' dejjem int. Il-mulej isaltan, il-kobor libes. Il-kmandamenti tiegħek ta' min joqgħod fuqhom. Dosija lil darek tixraq mulej, sakemm itul iż-żmien. Il-mulej isaltan, il-kobor libes. It-tieni qari. Qari mill-ktieb tal-Apokalissi ta' San Ġwan Apostlu. Ġesu Kristu u xut fidil, il-kbir fost il-mejtin, il-prinċep ta' slaten tad-dinja. Lil dak li ħabna u li ħalna minn dnubietna bis-saħħa ta' demmu u għamilna saltna, assisin għal Alla tiegħu missieru, lilu l-glorja u s-seta għal dejjem ta' dejjem Amen. Arawh ġej fis-sħab u l-għajnejn kollha jarawh u koll dawk li kienu nifduh u r-razzezz kollha tal-art jibdew iħabtu fuq sidrhom minħabba fih. Iva, Amen. Jiena huwa l-Alfa u l-Omega, jgħid il-mulej Alla, li hu u li kien u li għad irid jiġi, dak li jista' kollox. Il-kelma tal-mulej. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien, Pilatu sejjaħ lil Ġesu qallu: Inti s-sultan tal-Lud? Ġesu jieġeb: Dan qiegħed tgħidu int minn moħħok jew kienu oħrajn li qalulek dan fuqi? Pilatu jieġeb: Mela jien ludi. Kien il-poplu tiegħek u l-qassisin il-kbar li tawk f'idejja? X'għamilt? Ġesu jieġeb: Is-saltna tiegħi mhijiex ta' din id-dinja. Li kieku saltnati kienet ta' din id-dinja, l-assess tiegħi kienu jiġġieldu biex ma ningħatax f'idejn il-Lut, imma ta' bilħaq saltnati mhijiex ta' hawn. Pilatu qallu: Mela int sultan. U Ġesu jieġeb: Inti qiegħed tgħidu jien sultan? Jien għalhekk twelidt u għalhekk ġejt fid-dinja biex nixhed għall-verità. U kull min iħobb il-verità jisma' leħni. Il-kelma tal-mulej.